Jien tixxukjani, hija serja ħafna, dan hija mod kif jipprova jintimida il-min irid dak li ju tiegħu bid-dritt. Ġifieri hawnhekk dawn għalqu l-aċċess illegalment, f'16-il sena ħallew il-post żdingat. Aħna meta dħalna rajna id-diżastru li hemm f'Manuel Island. Ġifieri daw 16-il sena għalqu ħan-nies u ħallew il-post jaqa' biċ-ċiet. Il-forti aħna dnilu iktar minn darba li ma ridniex aċċess għall-forti. Aħna il-punt tagħna ma kienx li nidħlu fil-forti li hemm hemmhekk, minkejja dan ħallewha miftuħa. Ġifieri x'inhu l-punt li ħalluha miftuħa? Għal affarijiet oħra li ma jagħmlu sens, eżempju qal li kissirna stemmina il-lukkett tal-forti. Meta jekk taraħ il-lukkett tal-forti huwa imsaddat minn kullum kien anke minn fejn suppost kissirna aħna, ġifieri dejjew issaddat fi żmien f'ġurnata. Jew kif fil-fattu dak il-lukkett ilhom qaċċat snin twal. Ġifieri dawn huma akkużi serji qed nieħdu parir mingħand avukati tagħna għax dan hija kallunja fil-konfront tagħna. Imma l-koppina ħa ngħidulhom mhux ħadd intimidana. In-nies hawnhekk Malta mhux il-Gżira biss, Malta kollha din l-aħħar ġimgħa kull fejn immorru jgħidulna imma miftuħ magħluq l-aċċess, in-nies qed iħossu għal dal-post, in-nies qed jaraw li dan huwa post importanti. Għax din mhijiex ġlieda biss għal dal-post, din hija ġlieda li isma' inti mhux għax għandek il-flus tista' taqbad tagħmel li trid għal 16-il sena sħaħ għalaqt l-aċċess, mentri fil-kuntratt, fil-liġijiet hemm mod ċar daqs il-kristall li l-aċċess ma jistax jingħalaq. Ġifieri s-Sur Koppini mu ħajintimida l-ħadd u jekk fi żmien ġimgħa l-aċċess mhux ħajjinfetaħ, in-nies ħajidħlu. In-nies ħajidħlu għax dak huwa dritt tagħhom, dritt bażiku tagħhom. Fil-littra li batilkom anka bil-avukat, il-midi anka għedditkom personalment passi kriminali. Meta intom rajtu illi il-midi għedditkom illi anka telakom mod individuali li xalet anka li Manuel Island ma jaqax taħt il-territorju tal-Gżira, il-Kunsil Lokali kif reaġixxi, xi ħaġa ser iżżommkom lura milli tkomplu semgħu leħen il-poplu tagħkom? Laqas xejn, anzi issaħħaħna iktar biex iktar nagħmlu pressjoni fuq dan nies li qed jinqdew b'kollox biex minn għalihom daw ħajwaqfuna. Aħna nafu li għandna raġun, il-kuntratti qed raġun, il-liġi tina raġun u għax ċertu professuri ħajjippruvaw jintimidawna aħna ma nibżgħux minnhom. Għax aħna jekk għandna raġun ħanimxu bir-raġun. Jiena tkellimt ma' avukati biex ma nkunx preżuntus u saqsejt 5 avukati oħra biex ituni l-parir tagħhom u daw qalu li ibqa' għaddej għax għandek raġun. Ġifieri mhux ħanieqaf żgur, serħu raskom.